Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qiegħed jirrifjuta l-idea li l-Partit Nazzjonalista jkun trasparenti u jippubblika l-kontijiet finanzjarji tiegħu. Simon Busuttil iddikjara dan f'intervista mal-Malta Today. F'din l-intervista l-kap nazzjonalista qal li mhux biħsiebu jkun trasparenti biex ikun jista' jgħid li qed ikun trasparenti, iżda fl-istess ħin jippreġudika l-operat kummerċjali tal-Partit Nazzjonalista. Iffaċjat bid-dikjarazzjoni tal-ġurnalist dwar kif jista' jieħu din il-pożizzjoni meta tant jitkellem fuq trasparenza u kontabilta, Simon Busuttil qal li m'hemmx kontradizzjoni fid-deċiżjoni tiegħu. Skont Simon Busuttil, il-liġi tal-finanzjament tal-partiti għadha mhix f'posta u huwa meta din tkun hemm li l-Partit Nazzjonalista biħsebu jibda jsegwiha. Simon Busuttil kompla jgħid li se jagħmel dak kollu li hemm bżonn biex jerġa' jpoġġi fuq sisin sodi il-finanzi tal-partit. U hawnhekk reġa' mela ċara li biħsiebu jkun trasparenti meta jkun irranġa s-sitwazzjoni kollha. Il-kap tal-Oppożizzjoni għamel din id-dikjarazzjoni fl-istess żmien li kien qiegħed jikkritika lill-Gvern għaliex skontu ma ppublikax biżżejjed mill-ftehim ma' Shanghai Electric. Fil-fatt, il-kummenti ta' Busuttil waslu wkoll reazzjoni tal-Prim Ministru li l-ħadd filgħodu qal li Busuttil jgħid li ma jridx jippreġudika l-operat kummerċjali tal-partit iżda jrid jippreġudika dak tal-Enemalta. Hawnhekk Joseph Muscat fakkar kif fil-każ tal-Enemalta il-Gvern ippubblika ferm aktar minn kemm kien ippubblikat f'każi bħal tal-Ermalta u l-Moltko fi żmien Gvern Nazzjonalista.